Il-kitba oriġinali tal-hekk imsejħa Mamo Papers, il-not illegali li ħejja serent Mamo fis-snin 30 u li għadhom meqjusa sors imprezzabbli għal kull student tal-liġi. L-iskript tal-aħbarijiet li jiġbor il-biografija tiegħu ittajpjata mill-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Television Malta f'nofs is-snin 70 u li huwa għajżhom fil-kollezzjoni għandu d-dar. Ir-riżultat tal-eżamijiet ta' tmiem is-sena meta kien fit-tielet klassi tas-seminarju minuri u li juru li kien ġie l-ewwel f'kull suġġett mill-matematika sal-Latin. U ma kollha karti li jiddokumentaw il-ħajja ta' dak il-lum huwa meqjus bħala personaġġ importanti fl-istorja ta' Malta, mhux tant għax okkupa l-aktar karigi istituzzjonali iżda wkoll li x'kien kapaċi jżomm ruħu dejjem il fuq mill-politika partiġana. Permezz ta' ftehim bejn l-Arkivji Nazzjonali, l-Uffiċċju tal-President u anke l-familja ta' Serent Nimamo, dan il-materjal kollu issa sab ruħu fl-Arkivji Nazzjonali. Kif jispjega l-Arkivista Nazzjonali Charles Farrugia, l-Arkivji llum il-ġurnata qed jaħdmu biex jiddokumentaw anke l-perspettiva mhux uffiċjali tal-istorja. Mhux biżejjed li fl-Arkivji Nazzjonali ikollok il-kollezzjoni ta' dak li jagħmel il-Gvern, id-dokumentazzjoni pubblika, il-files tad-dipartimenti, il-filmati, il-ritratti, però mbagħad hemm ukoll il-perspettiva l-oħra. L-individwu li kien jokkupa karika pubblika, id-dokumentazzjoni l-oħra tiegħu kif kienet jara l-affarijiet, anka l-aspetti familjari, anka l-aspetti tal-ħajja ta' dal-individwu, min kien jaċċella fil-letteratura f'dal-każ ta' Serent Nimamo kellek l-aspett akademiku, il-famużi Mamo Notes, il-lecturing tiegħu. Serent Nimamo ma kienx politiku, tela tarġa minn avukat għal avukat tal-Kuruna, prim imħallef u eventualment president. U ħajja daqstant attiva u importanti bil-forsi kollha ammont kbir ta' dokumenti u ritratti. Bejnietom imlew 50 kaxxa. Għal John Mamo, iben Serentni, dawn kollha huma prezzjużi iżda qalbu marbuta ma' oġġett partikolari. Naħseb proprju l-iktar żmien ħini tiegħu kien meta kien jirbeż in-toga, għaliex hu kien avukat by profession, tela fir-ranks, eżarment li kien kap ta' stat, kien l-ogħla onur li issa ta' kellu. Però nibqa' ngħid li naħseb l-iktar żmien għall-qalbu kien meta kien fil-ġudikatura. Fil-waqt illi ringrazzja l-President Emeritus Giorgia Bela u l-President Merluis Colero Preca illi għenu biex il-memorja ta' missierhom tibqa' ħajja, Dr. Mamo qal illi issa bil-ftehim mal-arkivji din saret aktar aċċessibbli anki għar-riċerkaturi tal-istorja.